Il-President tal-Kummissjoni Ewropea eletta Ursula von der Leyen qalet li f'din il-leġislatura se tkun qed taħtar Kummissarju Ewropew responsabbli mill-Mediterran. Hija qalet dan meta kienet qed tippreżenta l-pjan tagħha fit-tmexxija ta' din l-istituzzjoni Ewropea fil-Parlament Ewropew fi Strasburgu. Von der Leyen sostniet li l-Kummissjoni Ewropea se tiffoka aktar dwar ir-reġjun b'aġenda ġdida dan fid-dawl ta' temp estrem minħabba it-tibdil fil-klima u anke minħabba il-migrazzjoni fost oħrajn. The Mediterranean region should get undivided attention. And this is why I will appoint a commissioner for the region and propose a new agenda for the Mediterranean together with Kaja Kallas, because the future of those two Mediterranean shores is one and the same. F'kumment li tal-medja waqt is-summit tal-Komunità Politika Ewropea fir-Renju Unit, il-Prim Ministru Malti Roberta Bela laqad l-aħbar waqt li awgura wkoll lil von der Leyen. Kuntent immens għaliex li naf kemm ħadmet fl-ewwel mandat tagħha, ħdimna l-iktar parti diffiċli flimkien il-pandemija u hemmhekk fej il-Kummissjoni Ewropea u l-Unjoni Ewropea b'mod ġenerali jrid kemm meta naħdmu flimkien anke fl-eqel tal-isfidi nistgħu verament inkunu suċċess. L-Ursula wetta l-appoġġ tagħna bħala pajjiż qabel inżamm il-Kunsill Ewropew fejn ivvutajna favurija. Fil-kumment tiegħu lill-medja, Dr. Bela sostna kif din l-idea feġġet waqt il-laqgħa tal-Med9 li saret f'pajjiżna f'Settembru li għadda sabiex tingħata importanza lil dan ir-reġjun li Malta tinsab fil-qalba tiegħu. Dik il-proposta konna komplejna nibnu fuqha meta attendejt il-laqgħa dwar l-aġenda strateġika ġewwa Zagreb u kont imbagħad erġajt semmejt dik il-proposta li nemmen għandu jkun hemm kummissarju portafol dedikat għall Mediterran u verament ninsab sodisfatt li dalgħodu qabel l-elezzjoni tagħha ħabbret illi se jkun hemm dan il-kummissarju li huwa dedikat għall Mediterran. Kienet proposta li tlaqna biha aħna u li ġiet aċċettata u li turi wkoll li minkejja aħna l-iżgħar pajjiż fl-Unjoni Ewropea, però l-proposti tagħna meta jkunu studjati sew u dejjem nistudjawhom sew ikunu effettivi li verament jistgħu jagħmlu differenza.